Sitwazzjoni kritika anke fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei e kif filmati ġodda li waslu għad Net News juru kif il-kuruturi ta' dan id-dipartiment huma mimlija bi stretchers u sodot imissu ma' xulxin. Sitwazzjoni li nħolqot hekk kif wara li fl-aħħar ġimgħat Net News irrapporta li swine flu inxterdet fir-residenza San Vincenz de Paul. Din l-influenza issa nfirxat ukoll fl-Isptar Mater Dei. Fl-aħħar jiem Net News xandar filmati ta' kurutur ieħor dak f'livell -1 li wkoll inbidel f'ward mill-lejl għan-nar u ngħata l-isem Major Incident Unit, sala li tinsab eżatt mal-parkeġġ tal-isptar. Din is-sitwazzjoni ta' kriżi qed wassal għal nuqqas ta' privatezza, pazjenti u qraba tagħhom li qed jispiċċaw bin-nies għaddejjin minn magħhom. Tantu hekk li dan l-istazzjoni jinsab infurmat ukoll li f'xi każi l-qraba li jżuru lill-pazjenti kif ukoll l-impjegati tal-isptar qed jintalbu jilbsu maskli protettivi biex ikun evitat li jimirdu. U hekk kif kiber ir-riskju li swine flu tkompli tixteret, il-management tal-isptar kien sfurzat ibattal l-endoscopy unit biex juża s-swali tagħha bħala sala ta' kwarantina. Il-pazjenti li kienu f'din is-sala minflok spiċċaw fost oħrajn fil-kuruturi tal-pedjatrik. Dawn ir-rapporti kienu konfermati mistqarrija tad-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li konferma li numru ta' persuni bl-H1N1 jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei għal-kura. Il-ħamis anke l-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei Ivan Falzon ammetta li l-professjonisti huma mafusa bix-xogħol e kif star li l-ħinijiet tal-istennija kienu itwal u r-riżorsi kienu qed jiġġebdu. Bil-kriżi li mistennija tkompli tiżdied ninsabu informati li l-management tal-isptar jista' jkun li qed jaħseb biex juża kurutur ieħor f'parti differenti tal-livell -1. Hawn diġà tpoġġew stretchers u sodot li għalissa huma vojta u li jinsabu biss ftit bogħod minn numru ta' skips li fihom jintrema materjal differenti.